jannu din il-anja li twildet mal-ħolqien. Kolla semaw għazmenijiet u għada tinsama kull imkien. Il-wikib jannu għafżifna kbira fil-beraħ ta' smewiet fejn jiġru maħrubin laqat ma jiksru ir-ritmu ta' xejriet. Jannu għala safar kull fejn bejta titbanda l-qalb il-wera ta' siġar ħodor jew ġoħar titkellem li żmien ġoliġ bla vera. U jiena smajtu din il-għalja jħaxwex il-baħar maxtuttiju. U rajt li l-artin l-om li tatna l-ħajja hinja titanna qmiju. Fil-waqt li mal-widin u ġewa l-ġonna bil-win u l-war tisellem lil-kull maħluq mal-fewġiet għaddejja jitbewwes u jitkellem. Il-bniedem bis li jaf x'inhi l-imħabba ma ħabbix. Qalbu kesħet fis-silġ tal-jien imkabbar u l-għanja m'għandniex. Galia! Xonur, grazzi ħafna. Kemm nuħu gost, meta tkun miegħi. Merba. Grazzi ħafna. Grazzi Napprezza. lilek. Dorin ħadkun magħna però. Smajna l-vuċi sabiħa tagħha, smajna l-lirika Maltija li toġobni immensament, però ħadkun magħna minn hawn ftit ieħor fejn sejrin nitkellmu magħha, għandna wkoll xi sorpriżi, ħa nitkellmu magħha fuq il-karriera ta' fuq qed insibu personaġġ, ħana tinsejħula mill-arkivi ta' nies li jkunu taw u għadhom jagħtu wkoll l-xena kemm tat-televiżjoni u f'dal każ ukoll ix-xena mużikali bħal Mija Dorin Gallia. Niltaqgħu magħha minn hawn u ftit minuti oħra sa tant nixtieq nirringrazzja lil Paul Target għas-set tagħna, grazzi ħafna minn qalbi l-Paul Target, Logo Graphics, lil Electra li waħanut uffiċjali għad-dawl ta' Sibtek, grazzi ħafna l-Float Glass, grazzi l-Sign House, grazzi wkoll l-Home Trends għas-sofanijiet tagħna, grazzi wkoll l-Montera Outdoor Furniture, grazzi wkoll lill-Kutur by Gaetano illi wkoll l-ewwel rajtu l-libsa ta' Antea, grazzi ħafna l-Gaetano li meta jkollna bżonna dejjem insibuh, grazzi wkoll lill-Excels Beauty Salon. Ħankun magħkom minn hawn u ftit sekondi oħra. Għandna ħafna affarijiet il-kbira ġej.